tkompli toħroġ fid-der il-qasma li hemm fih dan il-Partit Laburista hekk kif issa anke l-MP Laburista Sajri Senġerer wera biċ-ċar li huwa kontra r-ritorn ta' Rozzien Kutajjar fil-Partit Laburista. Dan war li fil-medja soċjali tiegħu xerret ritratti ta' pows varji li kkundannaw l-aġir tal-awtoritajiet hekk kif arrestaw raġel barrani li kien ilu jgħix pajjiżna għal dawn l-aħħar 13-il sena u li studja minn butu. B'reazzjoni għal dan il-post Enġer ikkummenta li f'pajjiżna nuru ġenerożità mas-sinjuri fil-waqt li dawk li għandhom tħul baxx inkomplu nagħmlu l-ħajja tagħhom aktar diffiċli. Iżda minn dan kollu l-aktar ħaġa kontroversjali kienet li Sajri Senġerer xerret post ta' persuna illi qal li dan ir-raġel ħallas it-taxxi, ħallas għall-edukazzjoni u ħadem qatih sabiex fetaħ negozju u spiċċa arrestat. Dan fil-waqt li Roberta Bela qed jikkunsidra r-ritorn ta' persuna li gidbet u tħanżret minn fuq it-taxxi tal-poplu. Bl-aktar mod ċar tidher li din ir-referenza kienet għal Rozzien Kutajjar. Fl-aħħar xhur l-NAO ikkundannat il-konsulenza li kellha Rozzien Kutajjar mal-ITS, impjieg li ġie deskritt bħala fażull u li tħallset għalih minn flus il-poplu. Kienet kundannata wkoll mill-Kummissarju tal-Istandards. Iżda minkejja dan kollu Roberta Bela lest jaċċetta lura fil-Grupp Parlamentari Laburista.